Kif pajjiżna għadu qed jiffaċċja diversi sfidi kawża tal-pandemija tal-COVID-19, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela għażel li jippolitiġizza il-ħidma sirja tas-Soprintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci. Waqt l-attività politika tal-ħadd filgħodu f'ħal Tarxien, Abela uża opinjoni ta' persuna privata li kienet ippubblikata fuq gazzetta lokali biex jattakka lil Partit Nazzjonalista li skontu kritika lil Professur Gauci. Għal ħafna dan il-klim juri l-arroganza tal-Prim Ministru li nħeba wara nuqqas tal-verità biex jipprova jiskorja punti politiċi billi jippolitiġizza lis-Suprintendenza tas-Saħħa Pubblika. Fil-fatt fl-aħħar xhur il-Professur Gauci kellha diversi laqat ma' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u anke ħadmet mill-qrib mal-COVID-19 Response Team li nieda Bernard Grech ftit jiem biss wara li laħaq kap tal-partit. Minħa l-oħra kien il-gvern ta' Robert Abela li ta' transfer vendikattiv lil konsulent mediku li esprima kawtela għal ftuħ mill-ġdid tal-iskejjel fid-dawl ta' ċifri li splodew il-fuq fl-ewwel jiem ta' din is-sena.